post viċin tax-xatt, iżda m'ammur kważi qatt. Il-grada tiklet bil-melħu biż-żmien, min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien. This is Kwartak Tib, 15 minutes of Malta's most loved books, brought to you in our special podcast by the National Book Council of Malta. This book, Erba' Njum by Antoine Kassar, is read by Ken Shiknuna. Disa 20 jum. Fil-fla, rġajt jien. X'minnek? Qed tarafni? Iva, wiċċi bjad sew, u twal, u qdiem. Ix-xemx li xrobt fis-sajf għadat tiskula minn ġo għadmi, minn maġilti għadat tqattar minn ponot subajja mill-fdal ta' xari. Battu nżilt, blaħsib, nimxija bil-mod niġbor tul dal-irdum il-frak ta' qalbi li waqa' xin daħal klim fatali m'għandik li tixbħek tant. Miriħa, imħarbta, tiġbed kulajn, kull dem ma jmissa ħadd, tibqa' ma stizz waħedha f'nofs l-imbatt. Kien hawn stess quddiemek dejn dan il-mafkar li qrajt u qrajt dak il-messaġġ aħħari. Gris taqs l-irħama wieqfa fost ix-xari, ċas taqs l-irħama milħa bejn l-imqales forma ta' ġwief wiesa jweldu fl-imriża iħabbru l-ftuħ terbejn ħarifa f'daqqa. Ferriħ fuq, ir-rawa tbaqbaq ma' djulek. L-uġieħen ħossu tila mill-ħamrija. Il-pass diffiċli. Hawn dil-blada tiżloq, daċ-ċak jaqta, dil-ġebla tobrux l-aksa, dax-xewk pronta t-tondizza tal-pexxul. Kien hemm żmien ilu milux meta l-pali tas-saqajn kienu jilqgħu birtubija s-sura, il-kontorn, in-nifda tax-xari. Illum saru jweġġgħu bliċkent Ingiża, illum sfaw goffi f'pajjiżi tfulija, turisti bla mistiedna f'art il-wens. Hawn skrataġġ, frak tal-ħġiġ, fliexken tal-plastik, umbrella mqatta til-qasr damramla, ġilda mqarċa ta' serb, demb ta' gremxula joqmos bla sabar fit-trab, nemla mwerura tixxabbat ma' zokk milwi tal-busbies. Frak aħmar minn ixnara, forsi tikel mill-ħanex, mill-bebbux, mill-kanġu jżoq lil-fliles bejn ix-quq ta' sidrekeri. Forsi ħadd furrieħu twaqqaf il-baħar u nbela minn baljena jew klamar. Jew forsi dab fix-xita u xorbu s-satar li f'Mejju qagħti tella l-fjuri vjola. Ma ġietx timxi miegħi. Stennejta għal xejn. Konna ftemna li ninżlu wara t-torri lejn it-twejqa forma ta' kelb tal-assa jħarrisna mill-ħalel, lejn ix-xtajta taċ-ċak ċkejknin iċċaċku fiċ-ċafċif, lejn l-ar li jibqa' dieħel taħt l-imnajdra b'subgħajn il-mewġi melsunla saqajna u jistednuna nimteddu ħantiemu l-qedem tal-ħolqien f'ġildet xulxin. Nitkaxkar kif nistal fuq is-sufan tal-ġebel li jaf li salifna tkellma li żersqet minn għajnejja tul l-irdum u salpat tiġri lejt tifrik ta' djulek. Madwarek dil-lavanja blu fejn nibda nħoss il-mappa wiesa tal-fejqan. Inħalli l-ħalel jimsħu ħsieb imwaħħax u ta' kull darba norqom ftit il-pjan. Ftit qabel nżula, ix-xemx tifrixli tapit tad-deb leqqien sax-xefaq sħun. Iktar ma tkala, iktar issejjaħli, tridni nħaffef bil-għama lejn l-arkata biex jekk ma tiblanix terħili nereq sanbus b'xuftejja mberħa jihidlam. Allimni, gżejra għażiża, nagħmel bħalek. Allimni ma ntertilx fil-għodwa riesħa, allimni ma niġrix wara x-xemx nieżla, allimni nibqa' sod, allimni niflaħ ir-riħ bla nitnifes, allimni nilqa' l-mewġ bla nintrifes, allimni niġma d-dawl bla nittanta naħfnu f'dirajja, allimni nħobb mill-bod bla ma nixtieq,
Għallimni ma naqfilx l-eruq ma' xfiq. Għallimni nkun rifuġju għal kull tajra. Għallimni nrott il-wens lil kull min jimxi ma' xifer l-irdum. Għallimni nkun ankra għall-għajnejn li jintilfu f'qis il-baħar u bil-kappelli għandi nsellem lura. Għallimni ma nibżax minn kull ħajbura. Għallimni nkun immaġni ta' sħuħija għal kull min ħass f'sidru l-kisra taċ-ċaħda. Intant sa jroxx il-lejl, nibqa' hawn bil-qiegħda nissemma u nott il-ħalel waħda waħda. 30 lejl. U seta' kien għar. Stħajjel tfajjel jixbħek waħdu jikdem id-dlamijiet fir-rokna, bommu tgara l-kotba lejn ras missieru għax qatta lejl ieħor mqajjem jikteb. Stħajlek ġoloft biskrivanija ċkejkna imdawla kemm minn tamboċ imxattar jilqa' t-tisbit tal-iżdra tat-tjur bojot li dabulhom ġwinħajhom f'djul ix-xemx. Stħajjel il-kaxxa tax-xjatin iddeffes prodott wara l-ieħor fil-baħ ta' moħħok bit-tifel jiftaħlu jitenni kull kelma u joqmos ħini ma' kull melodija. Stħajlek tul l-indani ta' supermarket titħaxken ma' kull friża ħadd inġazza biex ma tismax il-krip u ma tgerfix id-daq taċ-checkout ma' taqtieq ta' qalbek. Stħajjel li klietant familji razzisti jiddiskutu l-beżat tal-aħħar moda. Fommok imsakkar ma jmurx tisfa' mostru fuq wara tal-pitazzi tal-iskola. Stħajlek titlaq mix-xogħol mingħajr ma tifraħ u ssuqa sad-dar bil-15 fis-sija sa tpaqpi itarrax it-twerżiq f'rasek. Stħajlek tistartja l-magna maż-żernieq u ssuqa siket tul it-textix xitwi bil-kelma Vladivostok tikber f'fommok. Stħajlek titkaħħal ma' mappa ta' gżira li ħallejt tereq fil-baħar ta' ħalqek u tqarmeċ l-ismijiet u s-soffi t-toroq li jinftu fil-fewġiet tal-arja mielħa. Stħajlek taqla l-enneżima ċanfira għax waqqajt farka zokkor fl-art tal-ċina u intu tarraq l-imrar fil-kafe fitel tiċċassa lejn l-iskorċa blu fit-tieqa. Stħajjel l-intina tal-ħalib maħruq tfakrek flom li tilqidek kontra qalba u dmuħ maqtuħ li kellek tibqa' tibla biex tiskansa t-tomit taċ-ċinturin. Stħajlek iż-żomm bidejk ma tarf is-sink biex ma tiġġarrafx quddiem il-mistħija tal-wiċċ abjad karti qed jaħrab ħarstek. Stħajlek tittawwal fil-bokka ta' kbir u tara għajnejk u ma ssibx in-nir u tiftaħ għajnejk u tara t-twerwir tal-fatat li kont ħlift li qatt ma ssir. Stħajlek tikdem il-sinek idek f'idek biex ma tiżloqx iż-żelqa ta' missierek. Stħajlek fanali msawwat mill-mewġ kiesaħ tibqa' xandar kif tista' tpetpid bati, tixtieqek vapur minnhom ħadd inkalja fid-dejl tardum imxewwaq u ħamrani. Stħajjel ruq mitlufa jrossu monqok. Stħajlek zokk mimdud bil-frej miżbura maħkum minn nemel biżel u l-faqqieħ. Jew stħajlek taqla ruqek darba l-dejjem. Stħajlek zokk mimdud u moħfi minn ġewwa fejn jidħol jorqod tfajjel b'nifsu sielem jimlik b'ferħ li qatt mext jew emmint fih. Stħajjel rasa tistken fil-wied ta' sidrek, bid waħda twinnislek is-sinsla mwebsa u l-oħra tistrieħ ħafif fuq ix-xewwa li nsejt li kellek ftit il fuq minn għandek. Stħajlek f'qiegħ il-lejl tiskanta ġo qalbek b'kemm iqibsa l-imħabba kemm fraġli lena u b'wiċċek ġo subajk għal 100,000 darba terġa' ssaqsi dan kollu hux valla pena. Rada tiklet bil-melħu biżmien min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien.